It-triq għat-tieni staġun ta' MasterChef Malta bdiet b'aktar minn 600 applikazzjoni minn nies li jħobbu l-kċina u li jixtiequ jżidu l-għarfien tagħhom bit-tama li l-imħabba li kell tinbidel f'karriera ġdida. Minn dawn intażlu 30 li mill-ħadd fil-għaxija se jibdew jikkompetu bejniethom biex jikkonvinċu lill-ġurija biex jakkwistaw il-fardar l-abjad ta' MasterChef. It-tim tal-produzzjoni ta' din il-kompetizzjoni televiżiva ta' tisir, il-kumpanija Great, ħabbret li daħlet f'kollaborazzjoni maċ-ċentru tal-Ilsim Malti għal sforz biex fil-programm jintuża Malti tajjeb. Qalet li dan sar anke jekk il-programm m'għandux skritt u għalhekk mhux dejjem possibbli li jkun hemm kontroll sħiħ fuq il-lingwa użata. Żidet tgħid li minkejja l-isforz huma obbligati li frażijiet bħal mystery box u pressure test jintużaw bl-Ingliż. Il-lingwista taċ-ċentru tal-Ilsim Malti, Maris Camilleri, qalet li din il-kollaborazzjoni tmur lil mill-programm. Matul is-sensiela se jkun qiegħed jinġabar u jiġi riċerkat il-kliem użat tul-episodji kollha ta' MasterChef sabiex dawn eventwalment jiffurmaw parti minn glossarju kulinarju gastronomiku sabiex ikun jista' jintuża għal ħaddiema fil-qasam tal-catering b'mod wiesa', partikolarment meta niġu għal ċertu kitba f'menus, f'avviżi u f'riċetti fost l-oħrajn. Żidet tgħid li dan il-glossarju għandu jkun għodda tajba wkoll għax-xandara, speċjalment meta tikkunsidra kemm huma popolari programmi dwar l-ikel u t-tisir.